Huwa pożittiv li l-Gvern ħa numru ta' proposti li kien ressaq il-Partit Nazzjonalista iżda bil-pjan li ppreżenta tnejn waqaf biss nofs triq u ħalla l-familji għal rieħhom. Hekk star il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Rendelija waqt il-programmakom ta' tnejn fejn fost l-oħrajn saqsa għaliex il-Gvern mhux jagħmel konsultazzjoni ma' kulħadd inkluż l-Oppożizzjoni. Għalfejn mhux qed nagħtu support il-familji tagħna meta l-iktar għandna bżonnu jidher il-Gvern jidentifika bis-setturi li jidhirlu ċertament mingħajr konsultazzjoni wiesa, anzi jidher li ċerta partijiet mill-konsultazzjoni li jagħmel ta' xi tip ta' indikazzjoni li issa qed jarġa' lura minnha. Ċertament ma jinvolvix l-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan kollu jixed li l-Gvern jinsab għal kollox bla pjan u bla viżjoni u li dawn il-miżuri ma jagħtu ebda direzzjoni fejn se ssir ir-riġenerazzjoni u li ma setturi se niċprunaw. Jisma' ejja naraw flimkien kif ħanħorġu nagħmlu kuraġġ, ngħidu fejn ħaninvestu, nuru li huma d-direzzjonijiet li l-Gvern jixtieq li jmur il-pajjiż u nibdew naħdmu għalihom. Nafu biss li dan huwa sa Settembru biss, wara Settembru ma nafux sa jiġri, jisu Settembru hekk id-data li l-iktar ħaġa importanti. Min ma konniex hennieh m'aħniex ħanejnuh, min konna nennuh ftit ħanejnuh inqas u dawk li assolutament ma tajnihom xejn ħankomplu ma ntuhom xejn. It-tnejn b'ħafna pompi il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministri Edward Cicluna u Silvio Xkembri ippreżentaw il-miżuri f'dak li issa m'għadux jissejjaħ mini budget u fil-waqt li ħabbar l-intenzjoni li waqqaf il-wage supplements fl-aħħar ta' Settembru, il-Gvern relega għad kbir ta' persuni li sissa qed jieħdu 800 euro. Dan hekk kif mix-xahar id-dieħel kull min kien fan-nisqa u mhux relatat direttament mat-turiżmu se jkunu qed jieħdu 600 euro qabel il-qtuħ tat-taxxa u l-bolla jew 25% anqas. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għal darb'oħra jerġa' jkun reattiv u se jkun qiegħed jimplementa b'xarejn tard uħud minn miżuri li l-Partit Nazzjonalista flimkien ma' bosta msieħba soċjali qalu li kellhom jitlu fis-seħħ sa mill-bidu tal-pandemija. Għalkemm fakkar li r-roħs tal-kontijiet tal-elettriku mhux se jkun għan-negozji kollha u l-familji mhux se jgawdu xejn minn dan l-imsejjaħ roħs.